L-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia kien katalista għal bidla bil-poplu issa madux jittolera l-korruzzjoni. Ekstqar il-kap esekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb Mark Camilleri waqt intervista li ġiet pubblikata il-ħadd fil-Malta Independent. Camilleri fakkar li huwa membru tal-Partit Laburista iżda huwa kritiku ferm tal-Partit Laburista fil-waqt li tenna li jeħtieġ li jsir talim biex ikun eradikat il-partiġjanizmu tribali f'pajjiżna. Dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia qal li dan l-assassinju prova inissel biża u jsikket lin-nies. Fir-realtà dan għamel il-kontra għax in-nies m'għadhomx jibżgħu buħut sar għandhom ċertu kollha minħabba dak li ġara u għalhekk iridu jitkellmu. Mark Camilleri tenna li hu kieku jkollu l-opportunità ma jerġax jivvota lil Joseph Muscat għalkemm kien jaf li meta votawlu fl-2017 kien hemm il-korruzzjoni u qal li se jibqa' jittama li l-Partit Laburista jitnaddaf mill-korruzzjoni u jneħħi lil dawk li jinsabu fih danu biex iwettquha. Mark Camilleri tenna wkoll li hu minn dejjem stinka l-libertà tal-medja għax jemmen li l-medja hija katalista f'kull aspett u insista li għalkemm ħafna nies partiġjani jiddefendu lil politiċi anke meta jkun hemm fatti kontrihom, issa jmiss li l-rwol tal-medja jingħata aktar priorità u li l-medja issa għandha l-rwol ukoll li teduka bħal mandu wara kollox il-ktieb.